Matul din is-sena pajjiżna mistenni jara investiment ta' madwar 200 miljun euro li se joħloq 800 impjieg ġdid. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar li din is-sena se jibda x-xogħol fuq 17 il-proġett privat ta' espansjoni u 102 oħra minn kumpaniji lokali. Semma l-investimenti tat-tolli li jlaħħaq l-20 miljun euro, it-tieni fażi tal-proġett tal-Playmobil b'nefqa ta' 49 miljun euro u Trelleborg u l-Method li qegħdin jinvestu 34 miljun euro kull wieħed. Dan fil-waqt li l-kumpaniji tal-avjazzjoni l-Sar Techniques u l-Lufthansa Technik qed jinvestu 35 miljun euro u 25 miljun euro rispettivament. Dan huwa l-ikbar programm ta' investiment tal-pajjiżna fl-istorja, saħaq il-Ministru, li spjega wkoll kif huwa importanti li nikkummerċjalizzaw il-kreattività biex ikollna iżjed startups u kultura intraprenditorjali. L-enfasi ta' dan il-gvern issa tkun li nżidu fil-kwalità. Issa lħaqna punt li bħala pajjiż mhux biss nippruvaw niġbdu lej pajjiżna investiment li ħajqa jsir, imma investiment ta' kwalità aktar għolja li allura mbagħad jirrendi ta' karriri iktar li jirrendu li żgħażagħ u n-nies kollha Malti li jridu jaħdmu f'dawn l-industri. Żied li dan l-investimenti tisir fi sfond ta' 5 rapporti li ħarġu din is-sena u taw ċertifikat eċċellenti lill-ekonomija Maltija fosthom l-Aġenzija ta' Kreditu Fitch li klassifikat lil Malta fil-livell ta' A+. Segwiet l-Aġenzija Amerikana DBRS li tat l-ogħla rating li qatt tirċevit l-ekonomija Maltija, segwita minn Moody's, il-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea li qed tbassar li Malta se jkollha l-ikbar tkabbir ekonomiku din is-sena u s-sena d-dieħla fost il-pajjiżi kollha Ewropej. Il-Ministru temm jgħid li għaddej eżerċizzju wiesa li se jirrivedi l-proċess li jinvolvi l-ftuħ ta' negozju f'pajjiżna sabiex tkompli tinqata' il-burokrazija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.